Il-Partit Nazzjonalista qed juri kemm hu b'saħħtu quddiem il-ġlieda favur id-demokrazija li l-Partit Laburista fil-Gvern kontinwament qed ikisser permezz ta' diversi skandli. Il-poplu Malti qed jara fix-xogħol li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jagħti lura dak li pajjiżna jixraqlu. Dan intqal mill-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent li faħħar ir-reżistenza tal-Partit Nazzjonalista quddiem diversi skandli li waslu kawża tal-azzjonijiet tal-Gvern f'dawn l-aħħar snin. Tant li l-Partit Nazzjonalista baqa' jiġġieled sal-aħħar biex iġib lura dak li l-poplu Malti tilef. The Malta Independent taraf kif il-kwistjonijiet li nqalgħu fl-aħħar ġimgħat kollha kemm huma jaffettwaw direttament lill-poplu Malti wawċi. Fost dawn, is-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna bil-Gvern tefaħħa fuq l-iskaffa u njora id-disastru fl-isptarijiet tagħna. L-editorjal jgħid li l-Gvern Laburista ma jistax jibqa' jinjora l-kritika tan-nies u jħalli kollox miexi b'mod normali qisu xejn mhu xejn. U kien hawnhekk fejn appella biex il-Gvern jerfa' r-responsabilità ta' dak kollu li ġara. Fid-daw ta' dan, l-editorjal jappella wkoll il-Pulizija biex jieħdu azzjoni minnu fih u mhux kif diġà rajna. Il-Pulizija lanqas biss għadha interrogat lil ħadd dwar il-każ skandaluż tal-Vitals. L-editorjal fakkar kif minkejja li l-każ fil-qorti dwar il-Vitals kien wieħed mill-iktar li IMA, il-kawża kontra l-PBS ukoll uriet lin-nies kemm verament pajjiżna mhux jimxi b'mod ġust u demokratiku. U dan kollu qed iġib miegħu dak li l-editur irrefera għalih bħala momentum favur il-Partit Nazzjonalista.